Gerald Gallia ta' 63 sena minn Marsalforn il-ġimgħa wara nofsinhar kien akkużat li qatel lil John Spiteri magħruf bħala tal-Bomblu ta' 54 sena mir-Raba Tawdex. Il-qtil seħħ nhar l-erba' l-ħabta ta' 3:15 wara nofsinhar fil-parkeġġ illi hemm fi triq Santa Marija fil-Qbajjar fil-limiti ta' Marsalforn. Gallia kien akkużat ukoll bil-ħsieb li joqtol jew li jpoġġi l-ħajja ta' persuna oħra f'periklu ċar billi saq vettura għal fuqu. Gallia wieġeb li mhuwiex ħati tal-akkużi miġjuba fil-konfront tiegħu madankollu huwa ma talabx għall-ħelsien mill-arrest u għaldaqstant inżamm taħt arrest preventiv fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Dakinhar tal-każ John Spiteri kien ma' ibnu ta' 20 sena jnatfu parti mill-parkeġġ sabiex ikunu jistgħu jarmaw gabbana għas-sajf kif jagħmel kull sena fil-Qbajjar. Jidher li waqt li Spiteri u ibnu kienu qegħdin inatfu madwar siġar allegatament avviċinhom l-akkużat jgħidilhom biex jifqu. Kien hawn li allegatament qam argument sħun bejn iż-żewġ tirġiel li ma jafux lil xulxin bl-ansjan isofri xi ġrieħi minn daqqiet li jingħata waqt il-ġlieda. Dan urta lill-akkużat li rikeb fil-karozza tiegħu u saq dritt għal fuq Spiteri u tajru. Wara li tajru l-akkużat reġa' dar bil-karozza u għadda minn fuq Spiteri. Huwa mbagħad tilef il-kontroll tal-karozza u baqa' tira fuq kurdun bil-konsegwenza illi il-karozza weħlet u ma setax tinstaq. Minkejja illi Spiteri ittieħed l-isptar fil-periklu tal-mewt, sfortunatament huwa miet madwar 4 sigħat wara fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex.